Kumpaniji finanzjarji kbar fuq dimensjoni internazzjonali huma xettiċi milli jersqu biex jinvestu jew biex jiftħu f'Malta minħabba l-ħsara fir-reputazzjoni kawża tal-Gvern Laburista. Din kienet dikjerazzjoni qawwija ħafna li jagħmel mal-Gazzetta Il-Mument, espert finanzjarju u bankier li ma xtaqx li jismu jkun żvelat minħabba li opera fil-qasam finanzjarju privat. Jiddikjara li dak li ġara fl-aħħar snin f'Malta b'ċerta konsistenza xel allarm fost il-komunità finanzjarja internazzjonali kif ukoll kumpaniji finanzjarji barranin li kienu ġew meta pajjiżna kien igawdi minn kredibilità u serjetà kbira fosthom tal-HSBC f'Malta. Fl-aħħar snin ġew ukoll sensiela ta' affarijiet li komplew jitfgħu reputazzjoni suspettuża fuq is-settur finanzjarju u bankier Malti. Dan flimkien mal-lajma tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji l-MFSA fil-mod kif aġixxiet meta nqalgħu ċerti sitwazzjonijiet li ħolqu xenarju ikraħ fuq pajjiżna u l-mod kif l-MFSA aġixxiet dakinhar anqal ħafna mistoqsijiet mhux biss f'pajjiżna iżda wkoll lil minxtutna fl-industrija finanzjarja. Issa beda jberraq sew kif żewġ rapporti li jikkundannaw lil Malta għadhom kemm ħarġu f'temp ta' ġimgħa. L-ewwel kien ir-rapport annwali tal-Unjoni Ewropea li ta' stampa xejn sabiħa tal-istat ekonomiku ta' pajjiżna. Warajh ħareġ ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF li fisser kif ir-reputazzjoni ta' Malta qed tiħżien fis-swieq finanzjarji u issa li l-Gvern ma jistax jaħtaf f'idejh l-MFSA wkoll. L-espert finanzjarju spjega li għalkemm Malta tgawdi minn vantaġġi ġeografiċi kbar għax tinsab pont bejn l-Afrika u l-Ewropa, is-sitwazzjoni llum titlob li azzjenda kbira aktar tħares biex tikkonserva r-reputazzjoni tagħha u li titbiet mir-riski li tista' tiffaċċja milli tinvesti f'pajjiż fejn ir-reputazzjoni fil-kamp finanzjarju tkun ħadet daqqa l-isfel. Sa dan it-tant, anke l-Kamra tal-Kummerċ ħarġet twissi li mhux veru li kollox wartu żgħar fl-industrija Maltija kif qed jipprova jagħti impressjoni l-Gvern. F'intervista fil-Commercial Courier, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Frank Farrugia il-menta li l-industrija għaddejja minn sfidi kbar.